Kien budget b'saħħtu, kuraġġuż u li jagħti stabbiltà. Kien dawn l-aġġettivi li uża l-ekonomista Roderick Psajla għall-budget għas-sena 2023 u spjega li l-miżuri li tħabbru nhar it-tnejn jagħtu stabbiltà u serħan il-moħħ lill-pajjiż fi żmien diffiċli għad-dinja kollha. Roderick Psajla faħħar l-impenn li għandu dan il-gvern li qed japprezza li fi żminijiet diffiċli għall-ekonomija l-aktar li jbagħtu huwa żgħir u bekk ma introduċa l-ebda taxxi jew piżijiet ġodda. Krajna budget fejn il-gvern qed jgħin l-iktar lil minu batut. Fil-waqt li ma kienx hemm l-ebda żieda fit-taxxi u dik hija importanti kultant naħduha for granted da żminijiet imma ma jmissniex naħduha for granted. Però kif rajna il-batut ħal iktar u jiena ngħid li il-Partit Laburista għalhekk ġie mwaqqaf in the first place biex jerfa' minn taħt lil min hu l-iktar fil-bżonn. Psajla sostna wkoll li dan il-budget se jservi ta' tarka għall-pensjonanti, għall-ħaddiema u għall-intrapriżi bil se jkompli jassorbi żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u taċ-ċereali. U qal li kieku ma kienx għall-allokazzjoni ta' aktar minn 600 miljun euro, l-inflazzjoni kienet tolli rasa u l-pis kien jispiċċa jerfgħu il-poplu. Il-gvern direttament u indirettament qiegħed iżomm ir-rata tal-inflazzjoni baxxa u għalhekk infatti aħna nistgħu naraw li r-rata tal-inflazzjoni hawn Malta hija waħda mill-inqas li hawn fl-Ewropa. L-ekonomista żied jgħid li fil-waqt li l-gvern kien impenjat li jipproteġi liċ-ċittadin huwa importanti li wieħed iħares lejn kemm il-pajjiż se jkun qiegħed jissellef u kif dan is-self se jaffettwa l-pajjiż anke meta jiġi kkumparat ma' pajjiżi oħra madwarna. Fil-budget qed jiġi stmat illi id-debt to GDP ratio, ġifieri d-dejn għal mal-GDP ħajjibqa' taħt 60% illi kienet waħda mir-rati li l-Maastricht Criteria kienet timponi fuq il-pajjiżi membri fl-EU. Ovvjament dawk il-Maastricht Criteria ġew posposti għalissa minħabba l-ewwel pandemija u issa l-kriżi minħabba l-gwerra fl-Ukrajna. Però qed nara li l-gvern ħajjibqa' huwa stmat li ħajjibqa' taħt 60%. U qal li dan juri stabbiltà fil-mod kif il-gvern qiegħed jgħin filwaqt li fl-istess ħin qed iżomm għajnejh miftuħin biex ma jkunx hemm sparparjar.